Il-bini tas-sit ta' housing soċjali ġdid f'Tassisla Birkirkara huwa lest u issa bdew jiġu mgħoddija s-servizzi fost oħrajn. Is-sit ta' 3000 metru kwadru jinkludi 6 blokok bi 73 appartament u 56 garaxx li qegħdin isiru b'investiment li jeċċiedi l-4.3 miljun euro. Il-Ministru Rodrigue Galdest qal li dawn il-proġetti ta' akkomodazzjoni soċjali madwar pajjiżna huma evidenza ċara tal-impenn li għandu dan il-Gvern sabiex ikompli joffri saqaf fuq ras familji li għandhom bżonn. Dan fid-dawl li f'din il-binja f'Tassisla ser jintlaqgħu l-ewwel 70 familja fi żmien li ġej. Huwa investiment massiv ta' 130 miljun se ser qed inkunu qegħdin nibnu mal-1700 appartament ġdid biex insaħħu l-awtorità ta' djar anke bl-istokk adekwat li għandha bżonn biex għall-ewwel darba wara 20 ta' snin inkunu qegħdin naqtaw ħafna mill-waiting list li għandha quddiem l-awtorità djar. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità ta' Djar Leonid Mackay stqar kif dawn il-proġetti jridu jixprunaw il-mobilità soċjali u joffru l-opportunità biex min għaddej minn żmien diffiċli jerġa' jsib saqaħ u jeċċella. Stqar li bħalissa l-Awtorità ta' Djar għaddejja bi proċess sabiex tinnotifika lil dawk il-familji li ser ikunu qed jgħixu f'dawn l-appartamenti hekk kif jitlestew. Illi jsir ix-xogħol anke ma' min ser ikun qiegħed jidħol f'dawn il-postijiet. Min-naħa tagħna qed naraw illi nimxu minn kultura li sempliċement tieħu post għal kultura li tieħu post biex anke inti timxi f'ħajtek. L-idea hija li ma nagħtux biss akkomodazzjoni soċjali, ma nagħtu akkomodazzjoni soċjali li tippromovi il-mobilità soċjali.